Ftit inqas minn nofs il-poplu Malti jinsab xi ftit jew wisq imħasseb bis-sitwazzjoni finanzjarja u d-daqqa ekonomika kaġun tal-COVID-19. Dan wara li fl-ewwel ftit ġimgħat tal-emerġenza medika f'pajjiżna diġà kien hemm 800 persuna li tilfu l-post tax-xogħol tagħhom. Apparti minn hekk 35% jemnu li se jinbidel il-mod ta' kif ikunu qed jaħdmu wara il-pandemija, possibbilment minħabba l-fatt li ħafna uffiċċji u negozji adattaw għar-realtà ta' teleworking. Stħarriġ ippubblikat il-ħadd mit-Times juri wkoll li 2/3 tal-Maltin u Lawċin jinsabu mħassba dwar is-saħħa tal-qraba u l-maħbubin tagħhom. Għalkemm id-dejta miġbura turi tnaqqis minn survey li sar ftit tal-ġimgħat ilu. Jidher ukoll li madwar nofs il-Maltin jinsabu nkwetati bis-saħħa mentali u s-saħħa fiżika tagħhom. Min-naħa l-oħra naqas l-inkwiet tan-nies dwar is-saħħa. Interessanti l-fatt li kważi 40% ta' dawk li ħadu sehem fl-istħarriġ wieġbu li l-ajruport għandu jiftaħ biss la darba jkun hawn il-vaċċin kontra l-virus. Filwaqt li 76% mhux lesti jirriskjaw anke jekk dan ikun ifisser daqqa fuq l-ekonomija u żieda fil-qatt. Analisti qed jgħidu li dak li se jiġri fl-4 ġimgħat li ġejjin se jkun kruċjali għall-futur ekonomiku ta' pajjiżna.